Fl-aħħar sentejn il-President ta' Malta ħadem biex jagħti spinta l-quddiem lill-Malta Community Chest Fund. F'dawn is-sentejn Giorgia Bella tkellem dwar il-faqar u l-esklużjoni soċjali u l-bżonn li dawn jiġu ndrizzati. One News tkellem mal-President. Jien kuntent ħafna f'dal-perjodu ta' sentejn bl-attivitajiet li ħloqna. Ġifieri kelli funzjonijiet l-ewnet il-mod kif saret in-nomina, ġifieri fi anfissa dik ma rridux ninsew li kien hemm unanimità fil-Parlament. Imma mbagħad l-iktar ħaġa li tatni sodisfazzjoni jiena kif intlaqajna mill-poplu u kif qed rimarkajt inti stess il-merba li tawna n-nies immorru fejn immorru. Giorgia Bella qal li ser ikompli jaħdem biex tul il-Presidenza tiegħu jibqa' qrib in-nies. Nibqgħu viċin il-poplu tagħna, viċin il-ħtiġijiet tal-poplu tagħna, viċin l-aspirazzjonijiet tal-poplu tagħna. X'wara kollox dak għandu jkun il-President fil-fema tiegħek. Il-President ta' Malta fl-aħħar sentejn bidder il-mod li kienet tiġi organizzata l-istrina u għall-ewwel darba dimdi tissir mingħajr regali. F'dawn is-sentejn organizzata attivitajiet, fetaħ il-bibien tal-palazz u beda jorganizza l-fun run. Fl-aħħar sentejn il-President laqa' bosta dinjitarji u nies importanti f'pajjiżna, fosthom lill-Kap tal-Knisja Kattolika, il-Papa Benedettu 16.